fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja f'Fers iċċelebra it-tifkira tal-Anġli Kustodji mqazza. Min huma l-Anġli? Dawk il-messaġġiera ta' Alla li jakkumpanjawna tul il-ħajjitna. Kemm intuhom retta, kemm intuhom widen, hekk nistgħu nażlu dejjem it-tajjeb f'ħajjitna. Għan-nuqqasijiet tagħna, speċjalment meta jniex widen għall-kelma ta' Alla, nitolbu maħfra bil-qalb biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija. Nisqal Alla li jista' kollox u li l-komuti li jiena għdibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem veġdi, lill-anġu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-qoddisa din nofruha għal Giuseppe, Ġolina, Edmond u Paulina Buġeja. Nitolbu. U Alla, bi provvidenza tal-għaġeb, intoġbok tibatinna l-anġla qaddisa tiegħek biex iħarsuna fit-triqatna kollha. Fiċ-ċokon ta' nitolbuk li żommna dejjem taħt il-ħarsien tagħhom, ħalli nissibħu magħhom fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim riktib tal-Eżodu. Dan jgħid il-mulej. Arani, se nibgħat anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq li jwaslek fil-post li jien ħejjejtlek. Is li ta' teħwieġ u tisma' kliemu. La tmerieħx, għax ma jaħfrilkomx nubietkom, għax hu jkellimhom f'ismi. Jekk tisma' sewwa minn kliemu u tagħmel kull ma ngħidlek, jien inkun ladu tal-edewwa tiegħek u neħodha ma' min jeħodha miegħek. L-anġlu tiegħi jimxi quddiemek u jwasslek għand l-amurin u l-ħittin, il-periżin u l-kanin, il-ħiwwin u l-ġabusin u jien neqridhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-anġli. L-anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. L-anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Int li tgħix għall-kien tal-għoli, li tagħmmar għad-del ta' dak li jista' kollox. Għajt lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama. L-anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Għax hu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mar tal-mewt. Bir-rix tiegħu jagħtik u taħt ġwen ħajħ tisken. L-anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Ma tibżax mill-biża' tal-lejl, anqas minn vleġġa li tittajjar binar, minn pesta li tinxtelet fid-dlam, jew minn marda li ġib ħerba f'nofsinhar. L-anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu hu jibgħatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. L-anġli tiegħu jibgħatlek biex iħarsuk. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja.
birku l-mulej eżeċti tiegħu kollha għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien resqu d-dixxipli lejn Ġesu u staqsew: Mela minu l-akbar fis-saltna ta' smawiet? U sejjaħ lejh tfajjel ċkejken qegħdu f'nofshom u għalilhom: Tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħal tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna ta' smawiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna ta' smawiet huwa dak li jċekkel lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun lilu jilqgħu. Araw li ma toqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar, għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smawiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. L-anġli huma dak il-kreaturi spiritwali li Alla ħalaq għal żewġ raġunijiet prinċipali. L-ewwel biex iqimuh u jfaħruh għal dejjem fl-eternità. U l-anġli fis-sema ikunu hemm jgħidu, jikkantaw u juru li Allu qaddis, kif ngħidu aħna waqt il-quddies li ninaqdu magħhom biex infaħru l-mulej. Allura dawn qegħdin quddiem Alla ifaħruh. U t-tieni raġuni biex Alla iwassal il-messaġġi tiegħu permezz tal-anġli kustodi lill-bnedmin, allura lilna. Issa aħna forsi għalmenu jiena għandi impressjoni meta konna żgħar dak l-anġlu kbir sabiħ biġwenħaj kbar jaqbad tifel żgħir minn idejh u quddiem żewġ traqat jiġbed waħda li tgħaddi minn fuq briċċ. U dik kienet espressjoni sabiħa għaliex Alla l-Missier permezz tal-anġli jaqbadna minn idejna u jmexxina fi triq tajba. U jaqbadna jfisser li kaxkarna fejn iritu, kif insibuha fis-simboli bibliċi meta Alla jaqbad mill-pols jiġifieri jkaxkrek fi triq tajba. Alla dan li jagħmel permezz tal-anġli. U aħna wkoll il-messaġġ li jibgħatilna Alla dejjem messaġġ ta' tiba, ta' mħabba, anke meta ma naqblux jew ma nifhmuhx, imma dejjem ta' ġid. U l-anġli huma dawn allura li iwasluna biex naraw wiċċ-Alla. U mhux iwasluna biss fl-aħħar ta' ħajjitna, imma biex naraw wiċċ-Alla anke fi żmienna, anke f'ħajja tagħna. U kif naraw? Meta naraw azzjoni tajba mibgħuta minn Alla. Aħna għandna expression li ngħidu wara kont anġlu għalila, meta xi persuna twessina tatina parir tajjeb tenna naraw anġlu. Għaliex? Għax l-anġlu huwa il-messaġġer tat-tjubija. Imma biex nilqgħu dan il-messaġġ tat-tjubija irridu nkunu jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum bħal dawk it-tfal żgħar umli u sempliċi u sinċira. Għalilna jekk ma titkunux bħal dan it-tfajjel żgħir, mintom sa tidħlu fis-saltna tas-sema. Dan iwisser lilna l-kbar. Għaliex jekk ma jkennex dik l-umiltà, dik is-sempliċità, ma nistgħux naraw lil Alla f'kull ħin u f'kull mument.
Għax Alla fl-affarijiet żgħar jurina l-imħabtu, u aħna b'affarijiet żgħar naraw il-kobor ta' Alla. Għalhekk eżis ħbieb. L-anġli kustodi hemm bżonn intuhom iktar widen għal dawk il-pariri li jagħtuna. U kif? Mhix se jidrilna xi anġlu da bħal dak ta' tfal, imma fil-kuxjenza, fir-riflessjoni tagħna mentali u f'deċiżjoni tal-volontà tagħna narfu li Alla jwasslilna messaġġ tajjeb. U jekk naċċettawh se jkollna l-grazzja tiegħu. U l-grazzja tiegħu hi meta naraw lil Alla f'kollox kif jgħallmuna l-Qaddisi. Għalhekk għażiż ejjew infaħru l-mulejli tagħna dawn l-anġli kustodi biex iresquna lejh ħalli narawh, ingawduh u neqduh u naqduh b'opri tajba tagħna. L-anġlu li għandu l-ħarsien ta' pajjiżna, l-anġlu kustodi tal-Knisja, l-anġlu ta' kull wieħed u waħda minna, jenuna r-resq quddiem Alla dawn it-talbiet tagħna nitolbuh u ngħidulu. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli imqazza tagħna. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli imqazza tagħna. Għall-Knisja sabiex fil-miċċa tagħha fid-dinja, mod partikolari f'dawn il-ġranet li nhar l-erba' se jibda s-sinodu tal-Isqof u li tolbu mod partikolari għall kardinal tagħna Mario Grech li għandu rol importanti dawn il-laqgħat tal-isfijiet biex ikollna dejjem il-ħarsien tal-anġli mqazza ħalli jagħtuna xi knisja hemm bżonn ikollna llum biex ngħixuha fi żminijietna nitolbu. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli mqazza tagħna. Għall-poplu tagħna sabiex imħares mill-anġli jgħix faqda u sliem u prosperità nitolbu. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli mqazza tagħna. Għat-tfal sabiex l-anġli tagħhom iħarsuhom minn kull ħażen u minn kull periklu tal-ġisem u tar-ruħ u mod partikolari biex iżommuhom dejjem fit-tagħlim tal-katekiżmu nitolbu. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli mqazza tagħna. Għalina sabiex l-anġli nitalmu nfaħru u mbirku lilek mulej il-ħin kollu b'azzjonijiet tajba tagħna nitolbu. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli mqazza tagħna. Għall-benefatturi ta' dan is-santwarju, għall-morda li jitolbuna spiss biex nitolbu għalihom, u hawnhekk nixtieq nitlob għal koppja partikolari li għaddejjem un mument ikraħ ħafna biex jaraw li dak li Alla jitlob minnu huwa montaġġit għalihom anke f'mumenti diffiċli nitolbu. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli mqazza. Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo tutti insieme perché l'angeli custodi siano per noi guide nelle scelte particolari e semplici perché possiamo vedere sempre il volto di Dio in ogni circostanza della vita. Preghiamo, nitolbu. Jidħlu għalina quddiemek mulej l-anġli mqazza tagħna. Fiskiet ir-resq talba tagħna lill-anġlu kustodi tagħna. U Alla, fil-providenza tiegħek tmexxi l-ħolqien kollu lejn l-isbaħ bla tmiem, ħares lilna fil-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna biex bil-għajnuna tal-anġli mqazza naslu għandek ħanfaħruk u nberkuk għall-eternità bi Kristu Siedna.
Imbierek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni sralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif jisieħ magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dila u xogħol il-bniedem li minni sralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fuq dan l-artar f'ġeħlanġi qaddisa tiegħek. U fil-ħina tiegħek għatina li bil-ħarsien tagħhom bla qiegħda neħilsu mit-tiġrib ta' din il-ħajja u naslu wiċċek fid-din ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew Missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħajr. U qatt ma nifqu nxandru t-tifħir li jingħatlek l-anġli u l-arkanġli tiegħek, għax il-ġieħ li jinstradlek lil dawn il-ħlejja li bihom inti titaxxa u ġieħ moti lilek għal-kobor u s-seb tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inkbir u kemm għandna nogħżu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli kollha waqt li aħna flimkien mal-qaddisin b'wiċċ l-art nissibħu magħhom fl-eħen wieħed u ntennulek għal dejjem. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. U sanna fil-oli ta' smawet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ jibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħaj, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mettijek mulej, għandu bil-fer għawmin niftennewk sama tiġi fi glorja. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħajra xoġbok tilana għawlu dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet, li jinna nirdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taf li maħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'Ġusepp
Jolina, Edmond u Pauline Buġeja li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-awmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-Ser li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu speċjalment biex naraw wiċċu kif jenuna l-anġli kustodi kull ħin u kull moment. Meta nsejħulu tiġi saltnatek. Għalhekk fidi nitolbu missierna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-diġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħina tiegħek il-paċi fi-żmina biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu. Li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li se nitqarblu bihom kun jistwewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Ħena lina li tnaħħi d-nubet ta' dinja. Għatina l-talla li tnaħħi. Għatina. Danu Ġesu, danu li naħħi d-nubet ta' dinja. Ħen jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messia, l'Ibnu l-Spiritu Santu. Nitolbu, mulej, inta jixna b'sagrament tal-ħaġeb, biex tqawwina għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li blajnuna tal-anġli kustodi tmexxina fit-triq tas-salvazzjoni u sliem bi Kristus Sidna. Qabel il-barka ngħidu Ave Marija l-Madonna ta' Pinu biex nafdaw din il-ġimgħa, nafdaw is-sitwazzjoni, il-morda tagħna, dak kollha li jtolbuna t-talb tagħna. U għalhekk ngħidu flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna